messaġġ huwa wieħed u ċar, aħna nemmnu f'pajjiżna. U nemmnu li għatfadal tama għal dan il-pajjiż. U nemmnu bisħieħ li l-ekonomija ta' pajjiżna tista' terġa' tibda tikber. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-mexxej Laburista Joseph Muscat stqar li d-downgrade tal-Moody's huwa sinjal li ma nistgħux ma nagħtux kasu. Joseph Muscat qal li f'dan il-mument mhuwiex fl-interess tal-Partit Laburista li jieħu vantaġġ politiku mis-sitwazzjoni. L-iskop tal-Partit Laburista huwa li tissaħħaħ l-ekonomija tal-pajjiż sabiex gvern Laburista alternattiv ikun jista' jkompli jibni fuq ekonomija soda. Mistoqsi dwar x'kien jagħmel li kieku gvern Laburista kien affaċċjat din is-sitwazzjoni, Joseph Muscat qal li kieku kien ikun onest fuq is-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna. Qal li l-prijorità ta' Gvern Laburista tkun li jitnaqqas id-deficit bit-tkabbir ekonomiku anke permezz ta' tnaqqis fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Jekk inkun hemm Partit Laburista fil-Gvern, nemmnu differenza kbira għal dal-Gvern li s-sitwazzjoni, s-soluzzjoni hija fit-tkabbir ekonomiku. It-tkabbir ekonomiku huwa kruċjali. U tkabbir ekonomiku llum il-ġurnata huwa mxekkel mill-Gvern u mxekkel mid-deċiżjoni tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Joseph Muscat qal li priorità oħra dik li jinbidel il-mod negattiv kif qed iħarsu lejn il-futur ta' pajjiżna l-aġenziji ta' kreditu. Tinkwetana downgrade. Imma aktar mid-downgrade aħna tinkwetana negative outlook. Jifieri downgrades jistgħu jiġru, bħalma jistgħu jiġru upgrades. Li tinkwetana l-aktar li qed jgħidulna isma' ma qegħdin inħarsu b'ċertu negattività lejn pajjiżna. Nejdu għalina dik hija l-aktar punt li qiegħda tinkwetana u għalhekk ngħidu dan huwa sinjal li rridu naġixxu fil-ħin dwaru sabiex l-affarijiet ma jmorrux għall-ar kif ukoll imorru kemm jista' jkun għall-aħjar. Il-mexxej Laburista semma li qed jaħdem ma' tim ekonomiku u finanzjarju ta' kompetenza li għandu l-Partit Laburista sabiex pajjiżna jkollu tkabbir ekonomiku. Il-kellim ewlieni għall-finanzi Carmen Uvella għal sitwazzjoni tad-dejn f'pajjiżna bdiet ħafna qabel il-kriżi internazzjonali u semma kif il-Freeport ukoll ġie downgraded waqt li l-Ene Malta kienet downgraded mill-Aġenzija Standard & Poor's. Charles Mangione, il-kellim ewlieni għall-iżvilupp ekonomiku qal li Alfred Camilleri, segretarju permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi, kien wissa li s-sitwazzjoni finanzjarja u ekonomika mhijiex bħal dak li qed juri l-Gvern u din tikxef prattika ta' ħabbi tal-Gvern. Min-naħa tiegħu l-Ewroparlamentari Edward Cicluna semma kif rapport tal-Unjoni Ewropea juri kif l-impatt tal-kriżi finanzjarja f'pajjiżna huwa ħafna akbar milli kien inizjalment stmat.